Fl-episodju tal-lum niltaqgħu ma' Flair Grixti, lettriċi li ilha tagħti servizz fil-qasam turistiku għal dawn l-aħħar 26 sena. Wara ħafna snin trabbi esperjenza bħala studenta kemm f'Malta kif ukoll lil minna, illum il-ġurnata għandha l-istudenti tagħha stess fiċ-ċentru tax-xogħol tagħha, blan li trawwimhom u tgħinhom jiksbu suċċess. Jiena l-korsijiet li nagħlem huma varji, fuq MQF levels differenti, imma l-aktar li nifoka huma fuq il-level 6 li huwa tal-baċċellerat. Nagħlem il-leadership and management, il-marketing, il-training and development u l-performance appraisals. U dawn huma suġġetti teoretiċi li talmuhom l-istudenti li qed jagħmlu il-level 6 fl-ewwel sena jew fit-tieni sena tagħhom hawnhekk magħna. Barra dawn il-korsijiet ħajibda jkollna l-skills pass ukoll fejn min irid jaħdem f'dan is-settur ħajkollu l-skills tiegħu li jiġu evalwati u jistgħu jkollhom l-skills kardu juru xi training ħadu u fejn jistgħu jaħdmu fuq il-postijiet tax-xogħol. Jiena kelli esperjenza fuq ix-xogħol kemm lokali u kemm barra minn Malta. Ħdimt fl-industrija tal-ospitalità f'dipartimenti differenti. Kont fl-F&B departments, ħdimt fil-front office, ħdimt fil-reservations, ħdimt fil-back office. Mbagħad ftit tlajt ukoll biex kelli pożizzjonijiet maniġerjali kont reservations manager u wkoll customer care manager. Jiena l-ITS kont studenta wkoll żmien ilu fejn ħadt il-kors ta' Hotel Administration Management li kien l-ogħla kors li kien offrut dak iż-żmien mill-ITS. Sena barra tiegħi għamilt ta' Scotland, St Andrews 5 li huwa golf course. U hemmhekk l-aktar ħdimt departmenti tal-food and beverage, però departmenti differenti tal-food and beverage. Kon naħdem fir-room service fejn filgħodu intellaw il-breakfast in-nies u narmawlhom il-mejda biex jieħdu breakfast fil-kamra. Kont naħdem ukoll fil-main dining room fejn konna inservu l-ikel ta' filgħaxija u ħdimt ukoll fil-bar. Il-bar tagħhom kien bar persiwa Scotland b'ħafna whiskies differenti. Kienu issir expert tal-whiskies u tispjega x'inhuma daw tip ta' xorb u kif isservihom u affarijiet hekk. Wara l-ITS jiena bqajt nistudja aktar, kien nemmen ħafna fl-istudju kontinwu u fid-dinja tax-xogħol tagħna ma tistax tieqaf tistudja. Wara l-ITS studjajt University of Brighton, fej gradwajt fi Strategic Management and Leadership, u waqaft hemmhekk, ġitni l-opportunità li nkompli nistudja u rġajt bejt nistudja ma' Haga Helia University of Applied Science. Ma' hawnhekk igradwajt fil-BA Honours u bl-MA fil-International Hospitality Management. Ma' Haga Helia kelli esperjenza tajba ħafna wkoll, l-istudju jsir differenti minn kif nafu ħafna hawnhekk. Hemmhekk Haga Helia jemmnu ħafna fil-kreattività u fl-innovazzjoni, allura jgħinu l-istudent biex joħroġ u jesprimi l-kreattività tiegħu. Anke jekk naħdmu fuq projects, flok kien ikollna xenarju fittizju, taħdem fuq project ma' kumpanija li vera teżisti, tagħmel proġett, tagħmel riċerka għal kumpanija li vera teżisti u tipprova toħroġ il-kreattività u l-innovazzjoni tiegħek magħha. Is-settur tat-turiżmu inbidel ħafna, rajtu jinbidel ħafna. L-aktar li nbidel huwa minħabba l-avvanz fit-teknoloġija. Illum kulħadd jista' jorganizza l-btala tiegħu, kulħadd jista' jara fejn ħajmur joqgħod minn qabel, kulħadd jista' jara postijiet differenti. Fejn qabel it-turiżmu kien aktar settur forsi magħluq għal ftit, illum infetaħ u sar disponibbli għal kulħadd, għal maġġoranza tan-nies. U t-teknoloġija tgħin ukoll biex dan il-settur ikompli jespandi. Rajtu ukoll ħafna kompetizzjoni baqgħet tikber ħafna, kemm dal-pajjiż u kemm barra minn Malta. Allura irridu nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex inkunu kapaċi nikkompetu ma' kumpaniji u ma' postijiet forsi li qed joffru settur simili bħal tagħna fit-turiżmu. Ir-rwol tal-mara f'din l-industrija evolva tul is-snin b'mod pożittivament. Fejn qabel kellna dan is-settur tal-ospitalità u tat-turiżmu kien aktar magħmula mill-irġiel,
illum inbidlet, ix-xenarju inbidel. Naraw ħafna aktar nisa javvanzaw din il-karriera tal-ospitalità. Għandna nisa li jaħdmu f'pożizzjonijiet differenti fuq il-post tax-xogħol, għandna minnhom li huma frontliners, għandna minn huma supervisors, managers, naraw nisa wkoll li huma direttriċi fuq il-postijiet tax-xogħol, naraw anke saħansitra nisa li jiftu l-kumpanija tagħhom u jmexxu l-kumpanija tagħhom huma stess f'din l-industrija tal-ospitalità. Minn barra xogħla fit-tagħlim, Flair hija wkoll membru fil-Board tal-Akkademja, Riċerka u Pubblikazzjonijiet. Hawnhekk ir-responsabbiltajiet tagħha ma jinvolvux biss il-linji gwida għat-teżijiet, iżda wkoll li tagħti appoġġ lill-istudenti u tħaffilhom il-proċess amministrattiv. Barra l-triċi fl-ITS jien ukoll membru fil-ARPB li huwa l-Academic Research and Publications Board. Dan il-board jħossib il-pubblikazzjonijiet li nagħmlu fl-ITS, nikdbu wkoll linji gwida għall-istudenti li jkunu ħajkitbu dissertations jew it-teżijiet tagħhom, noħorġu wkoll rubrics kif jinqasmu l-marki, u wkoll ngħinu l-istudent biex jikteb mod aktar etiku u jkun responsabbli kif jagħmel ir-riċerka. Ngħinu wkoll l-istudenti intuhom tutors, kull studenti kollu tutor jew supervisor waqt li kont jikteb it-teżi. Jiena tutor ukoll, kull sena nkun tutor għal numru differenti ta' studenti biex jikbu daw it-teżijiet. Hawnhekk ngħinu l-istudent jagħmel riċerka responsabbli, jikteb b'mod etiku, jkun responsabbli f'dak li qed jagħmel ir-riċerka u kif jirrapporta din ir-riċerka. Fl-ARPB nagħmlu wkoll huwa li nidentifikaw eżatt x'inhuma l-irwol u d-dmirijiet tal-istudent, xi dmirijiet għandu biex jikteb riċerka tajba. Nagħmlu dan mhux biss mal-istudenti, imma wkoll ma' tutors jew ma' supervisors li ħajkunu din jieħdu ħsieb l-istudent waqt li qed jagħmel dan ir-riċerka. Tkellimna wkoll ma' Flair dwar l-involviment attiv tagħha fir-rikonoxximent ta' tagħlim preċedenti, sezzjoni tal-ITS li taraf ħiliet miksuba minn taħriġ li mhuwiex bil-fors formali, iżda minkejja diversi rwoli li taqdi, Flair tisħaq fuq kollox li l-familja tiġi l-ewwel u hija prijorità għaliha li ssib bilanċ bejn l-impenji professjonali u l-ħajja personali. Jiena ġieli ħdimt ukoll fis-settur tal-RPL li huwa Recognition of Prior Learning. Dan għaliex l-Istitut tal-ITS tirrikonoxxi it-tagħlim mhux biss it-tagħlim akademiku, imma anke il-fatt li n-nies jistgħu jkunu talmu fuq esperjenzi ta' xogħol, fuq tagħmir ieħor, fuq esperjenzi mill-ħajja. Dawn l-RPLs l-aktar li narawhom u nużawhom huma meta jkollna studenti maturi li jiġu jagħmlu korsijiet tagħna tal-ITS. Għax forsi jkunu ġa għamlu xi snin twal jaħdmu fl-industrija u mbagħad jiġu jieħdu l-kors magħna biex ikollhom il-kwalifika u ċ-ċertifikat. Allura dik l-esperjenza li jkollhom li jkunu ħadu waqt is-snin tax-xogħol ma narmux lem, imma nevalwawha u nikkonsidrawha bħala tagħlim ukoll. Ta' jkollna dawn l-istudenti maturi li jiġu jistudjaw l-ITS, daw ħajkollhom bżonnijiet differenti mill-student li jkollna ta' kuljum, ħajkollhom ukoll motivazzjonijiet differenti għalfejn wara da snin kollha jerġgħu lura fuq il-bank tal-istudju. Allura ngħinuhom kif nistgħu, forsi nkunu flessibbli magħhom, nafu li jkollhom il-ħajja privata tagħhom u forsi għandhom familja wkoll xi jieħdu ħsieb huma wkoll. Napprovdu wkoll korsijiet part-time għalihom, forsi jiġu wara l-ħin tax-xogħol jagħmlu l-korsijiet u anke korsijiet online biex ngħinu n-nies aktar minn ikunu aktar matura ninkoraġġuh biex ikompli jistudja u jġib iċ-ċertifikati akademiċi. Bħala elettriċi l-ITS huwa xogħol sodisfaċenti ħafna, li tara l-istudent jikber magħna huwa sodisfatt. Ikun studenti jidħlu ta' żgħira magħna, forsi jkollhom 16, forsi jkollhom 18, u sena wara sena jistudjaw magħna, jagħmlu l-eżamijiet, jgħaddu terġa' tarhom it-tieni sena, it-tielet sena, ir-raba' sena, tarhom jikbru, tarhom jimmaturaw. Sakemm fl-aħħar jasal il-graduation, ġifiera l-aħħar ġurnata fejn l-istudenti jkun l-aktar mixtieq li tasal u niċċelebraw flimkien. Dik hija sarra sodisfaċenti ħafna. Anke meta noħroġ barra u mmur fil-hotels jew fir-restaurants u tara l-student li kont tallimt qabel issa qiegħed f'pożizzjoni għolja, qed imexxi għandu kariga għolja. Huma kollha jarfuna kollha jgħidulna, wow, miss sara tal-ITS. Hija sodisfazzjon li tara l-student tiegħek mill-bank tal-iskola issa li għandu pożizzjoni għolja. Min ikun manager, min ikun direttur, min ikun il-business tiegħu.
hija xi ħaġa sabiħa ħafna li tarhom li rnexxew li kienu kellhom suċċess magħna. Mara li naħdem fl-industrija sfidi għandi ħafna, għax minn barra l-karriera professjonali għandi wkoll familja x'nieħu ħsieb, għandi żewġ tfal, illum it-tfal kibru huma adolescenti, però xorta jirrikjedu ħafna mill-ħin tiegħi. Allura hija sfida li inti tkun mara li taħdem, li dejjem trid tavvanza fil-karriera tiegħek, trid tkompli tistudja biex tilħaq aktar, trid tlaħaq mal-familja u mal-eżiġenzi li titlob il-familja. Mek kontek qed tistudja wkoll, jiena l-aħħar li gradwajt 3 snin ilu, allura trid forsi fil-għaxija terġa' tixel il-laptop, tkompli tistudja xi ħadd daħal jorqod, inti bdejt tagħmel assignment. U dak kollha sfidi kbar, imma bil-mod il-mod, pass pass, kollox jirnexxilna nagħmlu. Kif nistgħu naraw is-settur turistiku jinvolvi responsabilitajiet kbar, iżda jagħti sodisfazzjon daqstant kbir. Għalkemm wasalna biex ngħidu saħħa lil Flair biex tkompli b'xogħla, aħna m'għandhomux ma nerġgħu ninaqdu magħkom biex ngħidu kelma ma' mistiedna speċjali oħra. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.